hija l-proposta li għadna li jekk inkunu fil-gvern aħna lesti li dawk il-persuni b'diżabilità li l-ġenituri tagħhom ma jkunux jistgħu jieħdu ħsiebhom aktar dawn ikollhom wens fejn joqogħdu. Ħadna numru ta' inizjattivi u għandna numru ta' inizjattivi oħra fil-programm elettorali biex ngħinu lil dawn il-persuni anke permezz ta' carers li jibqgħu jgħixu fid-djar tagħhom, fil-komunità tagħhom jew mal-qraba tagħhom. Però jkollok sitwazzjonijiet fejn dan ma jistax isir u allura ikun hemm il-bżonn li dawn imorru jgħixu fid-djar residenzjali. Matul dawn l-aħħar 10 snin il-Gvern fetaħ numru ta' djar residenzjali operati mill-Aġenzija Support, però mhux biss tħallna bisħab ma' NGOs mal-privat biex infetħu wkoll numru ta' djar oħra li għalkemm huma partly financed min-naħa tal-Gvern huma operati minn dawn l-NGOs. Illum għandna iktar minn 30 dar mifruxin madwar Malta u Għawdex li jilqgħu fihom mijiet ta' persuni b'diżabilità li jgħixu f'dawn ir-residenzi f'diversi komunitajiet differenti. Il-mira tagħna hi li fis-snin li ġejjin kemm il-Gvern ikompli jiftaħ aktar djar residenzjali għal persuni b'diżabilità, però wkoll inkomplu nikkollaboraw ma' numru ta' ħdiet volontarji biex flimkien magħhom jinfetħu aktar djar f'dawn il-komunitajiet.